X'għandna l-aħwa llum ninstabu ġewwa l-belt, ħanagħmlu xi ħaġa mhux tas-soltu, ħansejbu naqra nies Maltin u ħansaqsuhom biex jgħidulna naqra kliem. Tajjeb, tlaqna. Mirjam, minn fejn inti Mirjam? Mill-belt. Mill-belt. Ħatajdilna ġiex kelmiet bil-Malti. Mela, le għajli xi titqu. Le trid, ġiex kelmiet. Jinnaf Semmi. imħabba sabiħa. Imħabba u sabiħa. U sabiħa. Imħabba u sabiħa mela. Inti taf li jiena dejjem ħabba l-imħabba, l-imħadda, tinċans msadda. Ħadd jitkellem bl-istess mod għax inti taf li r-riħa. Qed ixomma x'għandna sabiħa. Sibna t-tieni wieħed. X'ismek sieħbi inti? Paolo Demek, Pawlu Dumek minn fejn inti? mill-belt. Mill-belt. Faqqana ġiex kelmiet. Fuq il-najt. X'illi trid? Kemm hawn sabiħa. U ma ġiex kelmiet. Ħajja sabiħa. Ħajja u sabiħa mela. Sabiħa ġaħdni jamma. Ħajja sabiħa. Ħajja oħra, hija rid oħra. Samuru niklu ximkienu. Mela ħajja u ikel. Għax aħna dawn it-tfal impoġġu din it-tip ta' ġrajja. Jgħidu illi fejn hemm in-nifs hemm il-ħajja. Ikel. Minn mod li qatt jien ma ninbidel. Għadni oħxom bħalma dejjem kont għax inħobbu l-ikel. Mela, it-tieni ġiex kelmiet jekk jogħġbok. Kaxxa vojta. X'isimkom intom? Jingrazzjella. U minn fejn intom? Siġġieli. Seġġiewi. Thank you ħafna. Kaxxa. Verità li kulħadd irid jitpaxxa jekk m'intix ħadd titpaxxa xorta sejjer fil-kaxxa. Vojta. Taf li dejjem konna l-istess jimħol dal-kung fu bħal juri bojka. Vojta. Ġiex kelmiet. Kif intom tajbin? Ma mhux hekk. Jew pereżempju intom u tajbin mela. Intom Tajjeb, tajbin. daqshekk minn fejn inti sieħbi? Minn hawn mill-belt. Mill-belt. Thank you ħafna. Ringrazzjakom. Impoġġu dan it-tip ta' tuni, ċans. Ħalli nerġa' naqbad in-nifs, kulħadd jaf li dal-kliem li tajtuna intkom stess. Għaddejjin minn dal-mod għalhekk nikbu Tajbin. suċċess. Verità li dejjem konna bl-istess mod wis imqajmin imħajmin. Tajbin. Għalil? Anton, Anton, minn fejn inti Anton? Malta, Minn Malta, tajjeb. Mela, ġiex kelmiet minn għandek? nivvinta fuq. Nevvinta li trid. Storja mħabba. Mela, U storja leġendi. u mħabba jew leġendi. Tajjeb, tal-atleta dan. Grazzi ħafna. Storja. Poġġu dan it-tip ta' moment li dejjem kont nikbu f'din il-glorja. Jimbħal mox kif jismu dak lafallet? Li kiteb l-istorja. Eżatt. Leġendi. Il-dejjem konna bl-istess mod li taf li nemmendi jimpoġġu nitkellem bil-mod li nsemmi għax issa wasal dal-moment li nsemmi dak li qed li leġendi. Leġendi.